tini suwet u tina bjat. Mela darba kien hemm raġel li kien miexi fil-kampanja meta ġo ħalqa jilmaħ siġra kbira mimlija tini suwet. Xi ġmil ta' tin dak u kemm għandi ġuħ. U bla ma ħasibha darbtejn, qabeż ġo ħalqa inxteħet taħt is-siġra u beda jaqta' u jiekol. Dak it-tin tant kien tajjeb li beda jieklu tnejn, tlieta. Kemm mu tajjeb! Imissa ma niflaħx nikol aktar u aħjar inqum u naħseb biex nitlaq lura lejn id-dar. X'waħda din? Hawn x'għandi? Dan x'inhu? U tafu x'iġralu. Meta pprova jqum, sab li kien kibirlu demb. Iva hekk hu demb twil donnu serb. X'waħda din x'biċċa ġratli, issa s-sena għamel. U tant ħassu mifxul li beda jibki u jolfoq bħal tarbija. Iżda f'daqqa waħda jilmaħ quddiem raġel xi ħakka bil-leħja bajda tkaxkar mal-art. X'iġra għalhekk? Għalfejn dalbik ikollu? Hawn ara x'iġrali kibirli dad-demb! Mid-dera kilt minn dak it-tieni iswed u x'tassew? Issa ħaġa waħda biss tista' tagħmel, qed tara dik is-siġra bit-tien abjad, mur fittex kull ikla minnha. U ma dal-kelmiet ixwejjaħ sparixxa. Għalkemm dak ir-raġel ma tantx kellu appetit iduq aktar tin, iddeċċieda li jisma' minn kliem ixwejjaħ. Ġera lejn is-siġra li wrieħ u bed jaqta' u jiekol. Ħaġa tal-għaġeb. Aktar ma jiekol tin abjad, aktar id-demm beda jeqsar u jiċkien sa ma spiċċa fix-xejn. Tgħidx kemm bed jaqbeż bil-ferħ u kien diġà qam biex jitlaq meta f'daqqa waħda għaddilu ħsib mir-rasu. Ġera lejn is-siġra tat-tin iswed u qata' salt minnu. U mbagħad mar fuq dik tat-tin abjad u reġa' qata' salt ieħor. Xi ħadd kollox ġo sorra u telaq ferħan lejn daru. L-għada, ir-raġel poġġa t-tien iswed ġo qoffa u rħiela lejn il-palazz tas-sultan. Kien jaf sewwa li l-prinċipessa kienet miġnuna wara t-tien. Tien iswed frisk u fommu bil-għasel, min jixtri? Tien iswed, hija waraw kemmu tajjeb! Hekk kif il-prinċipessa semet li dak il-bejjieħ jgħajjad bit-tien, batet li l-waħda mill-qaddejja tagħha biex tixtrila it-tin kollu li kellu. Kemm ferħet il-prinċipessa b'dak it-tin frisk? Kemm mu tajjeb! Din żgur li tjeb frotta tad-dinja. U l-prinċipessa bdiet tiekol u tiekol sa ma kielet it-tin kollu li kien ixtrat. X'waħda din? Dan x'iġrali? Kibilli demb! U s-sultan u l-kbarat kollha tal-palazz telqu jiġru biex jaraw x'ġara. U tistgħu taħsbu kif skantaw meta raw dak id-demb kbir li kien kibrilha l-prinċipessa. Minnu fih, is-sultan bata t-tobba u l-professuri kollha tas-saltna ħalli jaraw x'istgħu jagħmlu biex li l-bintu jħilsuha minn dak id-demb. Sir, aħna qatt ma rajna ħaġa bħal din! Dak id-demb ma jistax jitneħħa. Ikolla tibqa' tgħix bih. Ħadd minnhom ma seta' jsib tarf kif jeħlisha minnu? Lanqas is-saħħar tas-sultan mar nexxu li jagħmel xejn? Sa fl-aħħar, is-sultan ħareġ avviż mas-saltna kollha. Is-sultan qiegħed iħabbar u jwiet li jekk xi ħadd jirnexxielu jeħles lill-prinċipessa mill-mardarari li ħakmitha, huwa jwiet li jżewwiġlu lill-bintu u jagħtih nofs is-saltna. Meta sema b'dan l-avviż, dak ir-raġel mar ġab it-tin abjad li kien qata. Għamlu ġamm, għedu ġo vażett, libes libsa pulita u telaq lejn il-palazz biex jagħmilha ta' tabib.
ħana raftit kif inid il-biċċa. Iva, Iva, din marda serja. Imma jien naf kif infejqek, ara, hawn għandi din il-mediċina. Qis li tieħu minnha sitt imgħarref kuljum. Jekk tagħmel li qed ngħidlek, tfiq żgur. Il-prinċipessa kienet ċebet tibla pilloli u mediċini għalxejn. Imma meta dak ir-raġel ta' id-duq il-ġam li kellu ħadet gost, għax dik il-mediċina ma kienx ħażina bħall-oħrajn. Il-prinċipessa obditu bil-qalb u ma' kull marfa li tieħu, id-demb beda jeqsar u jeqsar sa ma spiċċa l-kollox. Iva, Iva, sewa għall it-tabib, fiqta l-kollox, id-demb sparixxa. Is-sultan żamm kelmtu. Ta' nofs is-saltan lil dak ir-raġel, żewġu lill-prinċipessa, u meta s-sultan miet, dak ir-raġel laħaq sultan minn flogu. Dakinhar li laħaq sultan, mal-lejl derlu xwejjaħ li kien ra taħt is-siċra tat-tin. Islim għalik, sire. Int kont bin islaten. Meta kont tarbija, kienu serquk u ħadulek is-saltna. Issa erġajt ksibt lura dak li kien tiegħek. U ma dal-kelmiet, ix-xieħ sparixxa u qatt ma raġa der aktar.